L-erba' filgħodu jum qabel iċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel tas-sena fil-Belt Valletta bdew jitqasmu lill-pubbliku brettalyzers li jintużaw darba u jintremew. Dawn jaħdmu billi tonfoħ in-nifs f'borża apposta biex imbagħad tbattal il-borża mimlija arja fi strument li jimmarka l-livell ta' alkoħol fid-demm u b'hekk ikollok indikazzjoni jekk il-livell ta' alkoħol hux eċċessiv jew normali. L-istrument iżda mhuwiex 100% korrett u għalhekk dan huwa biss għodda addizzjonali. Din il-kampanja saret b'kollaborazzjoni bejn il-Kunsill tas-Sigurtà għat-Toroq f'Malta u Trasport Malta u hija l-ewwel waħda ta' din ix-xorta. Pier Vella, manager tal-Kunsill tas-Sigurtà fit-Toroq, spjega ma' One News li kampanji bħal dawn iżidu l-għarfien kif ukoll inaqsu l-probabilità li persuna issuq meta tkun taħt l-effett tal-alkoħol. Naħseb jiena l-iskop tal-kampanja l ħaġa biex noħolqu awareness li jekk inti ħad tixrob idealment li ma ssux. Aħna bid-disposable brettalyzers qed inqasmu hawnhekk dak li jkun qed jipprova lilu nnifsu. Tajb li ngħidu li tista' sempliċement tieħu grok jew massimu ta' tnejn u xorta ma tkunx qiegħed f'pożizzjoni li ssuq. L-appell ma jmurx biss lejn ix-xufiera, iżda anke lejn dawk li jkunu riekba fil-karozza. Fil-fatt Filip Aġus, membru ieħor fil-Kunsill għas-Sigurtà fit-Triq, kellu appell anke għal dawk li jkunu taħt l-effett tal-alkoħol fl-istess karozza ma' min isuq. Ma nagħtux każ ħadd ieħor anke jekk ikun hawn wieħed li huwa fis-sakra, speċjalment ma ħallohx ifittex u jfixkel id-driver. Jiġifieri importanti li tajjeb lill-Pulizija jew il-Kunsill u l-Malta Road Safety Council għalhekk twaqqaf. Din il-kampanja tingħaqad moħrajn simili bħal checkmate li qed ikomplu jkabbru l-għarfien biex kemm jista' jkun jiġu evitati disgrazzi f'da żmien ta' festi.